Nilqakom għall-programm ieħor Politiku. Illejla ġewwa l-istudju miegħi nilqa' l-Dr. Conrad Borg Manché, ringrazzjak tal-istedina tagħna. Mela, għadek kif ħabbart li ħadd ikkontesta l-elezzjonijiet għall-Parlament Ewropew u l-Konsilli Lokali. Għalfejn għamil dan il-pass? L-ewwel nett, nirringrazzjak tal-istedina u nirringrazzja lil Mario wkoll. Mela, basically, kulħadd jaf, jiġifieri li sekonti li sintku 9 snin. Tajjeb, ġiex elezzjonijiet fuq xulxin, 4 snin u 5 snin. Tajt kontribut, inħoss li tajt kontribut. Għawi, ġifiri anki fuq skala nazzjonali, ġifiri sar jaf biha kulħadd. Mhux jekk ħallejtenna l-politika. U l-politika xi ħaġa li wansi tkun fiha mhux faċli titlaq. U naħseb ix-xogħol kollu li għamilt biex narmi hekk. U mhux ix-xogħol biss, ġifieri jiena għamilt sagrifiċċji kbar. Kelli issues kbar li ma tantx hemm politiċi li qegħdin f'postijiet kif ta' battajt, f'postijiet iktar għoljin minn sindku li għamluhom, ġifieri. U hemm ngħidlek il-verità. Kull meta nkun sejjer il-belt hemm ninserta xi ħadd li sindku ta' gżira, prosit. Ħireġ. U jien ngħidlu għadni ma nafx, u għalli ngħidlu għadni ma nafx, so kulħadd jieħdu iħossu hekk ħażin, fimt li qed ngħidlu ma nafx, għalli joħroġ għalli ħafna nista' jridu. U kien għadhom tisma' di. Allura fimni, kont il intellaw niżel tax mhux deċiżjoni faċli, ma partejt ikollok iktar min jimbutta kemm indipendenti. Kaxxa magħluqa ħafna nies forsi jgħidulek ħanivvotalek u mbagħad ma jivvotalek xejn. Mhux hekk. Però all in all, biċ-ċansja, jiena n-nies jafu x'insarraf, jafu x'kapaċi nagħmel mill-pożizzjoni illi kont, issa jekk in-nies iriduni nimxi jivvotaw. Jekk ma jridux joqgħdu, mhux se nieħu għalija, mhux ħanieħu għalija jekk ma jridux. Joqogħdu, tajjeb, jiena mal-ebda partit mill-kbar ma rrid nassoċja ruħi, ġifieri l-unika option li għandi li noħroġ indipendenti u ħanipprova. Naħseb il-kontribut li tajt għandi nġib riżultat. Sa, jekk in-nies ma jridunix, jridu x'ħadd ieħor. Dik l-għażla f'idea qed ngħixu f'pajjiż demokratiku u jagħmel l-għażla l-poplu. Ekku, issa inti tista' b'xi mod allura tappella għal dawk in-nies minn servej wara l-ieħor dejjem qed naraw li hemm rekord ta' nies li ma jridux jivvotaw. Probabbilment għandhom l-istess feeling tiegħek li ddejqhom iż-żewġ partiti, speċi vera għaw il-Labor fil-gvern per nazzjonalisti donnu ma tantx xortet joffru xi alternattivi differenti. Inti taħseb dawn in-nies li huma bla partit illum. Taħseb ħad tkun qed tappella lihom fis-sens il-concerns li għandhom huma l-concerns tiegħek fuq il-pajjiż. Ara ħanajdlek. Is-sistema taż-żewġ partiti number 1. Ġifieri għadni kif iċċekkjajt, aħna l-unika pajjiż fl-Ewropa li għandna ġiex partiti biss fil-Parlament. U l-unika pajjiż ukoll li għandna rappreżentanza f'ġiex gruppi fil-Parlament. Ġiex gruppi. Ovvjament għax għandna ġiex partiti biss, ovvjament ħankunu rappreżentati. L-unika pajjiż però. Ġifieri il-pajjiżi l-oħra kollha għandhom ġotlet gruppi jew iżjed fil-Parlament. Il-Parlament Ewropew mqassam fi gruppi. Ġiet skont malli ma grupp tażel li tkun. Ġifieri is-sistema ta' żewġ partiti Malta, fil-verità, għamlu ġid, kont fuq programm ieħor, għamlu ġid, però il-fatt li għandek tnej biss, jew wieħed jew ieħor, aħna kontrikom u ma kontrina, ma tagħmilx daqshekk ġid, għax jispiċċa. Is-suġġett vera tal-politika ninsewh. L-aqwa li aħna kontra l-oħrajn, l-aqwa ma jitilgħux l-oħrajn. Ħalli tagħna jagħmel li jrid u jħawwat u jgerfex, però l-aqwa ma jitilgħux l-oħrajn. Hekk l-argumenti, u dak mhux dak vera raġunament bażwi. Issa, għandek ammont kbir, ġifieri fl-elezzjoni li għaddiet 2022 kien hemm 17% li ma vvotawx. L-iktar darba qabel darba li ma vvotawx nies kienet fin-1966 sentej wara l-indipendenza. Ħabbadnu bil-mejjet, eċetera, eċetera. Ma vvotawx 11%. Tajjeb, ġifieri bejn 11% u 17%, kważi d-doppju. 17% ġifieri qatt ma ġrat qabel di li ma vvotawx 17%, ġifieri s-sentiment tal-poplu qiegħed hekk. Ħafna minn nies jien nitkellem ħafna nies u mill-ġiex naħat. Miż-żewġ naħat. Tajjeb, li ikun Labor pereżempju xbajna, naħa l-oħra mhux ħammorru. Nazzjonalisti għallu xbajna, però naħa l-oħra mhux ħammorru u daw in-nies spiċċaw. Il-tema politikament. Which is good. Għax di li tibqa' marbut ma' partit. Akkosta kollox, mhux hekk. Akkosta kollox. Min igawdi?
min ikun ħajin edha b'dak il-partit biex jagħmel ħażin. Għax jgħidlek ħażin nagħmel Ħażin il-ħażin. b'ħażin nibqa' ħażin. Le, nagħmel il-ħażin u nibqa' hemm. Għax għandi daw in-nies li nagħmel x'nagħmel ħajbqgħu jissapportjawni. Ġifieri, iċ-checks and balances mhux jaħdem. Mhux jaħdem iċ-checks and balances għax inti suppost il-poplu qed tagħmel ħażin. Ebes biżielek hu. U ma rajna b'elezzjoni wara l-oħra 40,000, 40,000, 36 u da. Ġifieri, il-poplu isu komdu bil-ħażin, spiċċajna, issa għax ma jafux aħjar. Għax inti u issa apatija fil-politika, ċertu apatija kbira. Bżejjed tara li mhux qed isibu kandidati biex joħorġu għall-kunsill. Le, u aktar għal ċertu livell ukoll. I mean, m'għandhomx tort għax fil-kunsilli. ċekk. I mean, jien għamil 9 snin hemmhekk. Uħlif taqla. Blif taqla ma tagħmilx, ġifieri idejat għandi biex inbih, però ma jridux jaħduhom on board għax il-kunsilli ma jridux tuhom saħħa. Ma jridux tuhom saħħa, kollox iċċentralizzat. Anzi ħadulkom fil-vera mis-saħħa reċentament. Joħdulek għax il-gżir pereżempju għabbewna bin-nies u aħna m'għandna kontroll fuq xejn, fuq xejn. Ħadulna tal-ġbir tal-garbix, fil-verità ma tagħmilniex differenza kbira. Fimtax flok ħriġna tender aħna bħala kunsill, ħarġu bħala reġjun u jorbtok huma. M'għandekx daqshekk il-kontroll li kellna qabel forsi ma mhux differenza enormi, xorta jinġabar kif kien jinġabar qabel biex niftehmu. Ma ċertu responsabiltajiet. Per eżempju, iktar kontroll fuq x'għandek hu li inti għandek awtorità fil-lokalità, ħafna min-nies. Il-kunsill isu xi tuck shop, imma flok tuck shop tħallas situazzjoni, I mean, il-barranin għalhekk jiġu, ħafna minnhom, għax daw jikru m'għandhomx għalfejn jiġu għandna. Karozza jsuqu forsi jiġu ħassu situazzjoni, ma m'hemmx dik l-awtorità li tmur jinnaf ġo Munich, sam xaħalla tal-gżira U le, mhux ovvjament. Għandek awtorità, għandek sindku, fimt? Per eżempju, ħafna mill-affarijiet f'dal pajjiż jiffirmhom is-sindku imma nafx għalfejn joqogħdu naħlu ċertu awtoritajiet bħal tal-housing per eżempju, tirreġistra l-kuntratt tal-housing għalfejn. Oħloq sistema li kull kunsill kollu l-istess sistema li għandhom huma u jgħaddu truqas aħna jkollna id-dejta. Min joqgħod l-lokalità jaf li hemm awtorità għax il-kuntratt irreġistrajtu hemm. U jkun hemm dak il-link, mhux barranin laqas jafu li jeżisti sindku ma jafu xejn. Fimti ġifieri m'hemmx dak il-link u dak li hemm ħsara kbira qabel meta konna Maltin biss kien jafu minnu s-sindku x'kollha vvotawlu, imma l-barranin. U għaw lokalitajiet li għaw. 13,000 aħna qegħdin l-gżira tajjeb. Għaw lokalitajiet li għaw iktar barranin mill-Maltin. Vodri huwa fatt. Gżira, 2500 Maltin ikkalkulajnu bqija barranin. Alla jaf kemm. Ġifieri ratio 1:4, 1:4. Ma aktar. Fimt ġifieri bil-forsi tagħmel xi ħaġek u kienet tkun ħafna iktar aħjar. Inti semmejt li ovvjament iż-żewġ partiti għamlu ġid meta ħadna l-indipendenza law fosthom kien hemm Ma seta sar ħafna iktar. Borġ Olivier Mintoff li naħseb jintu bifel li jom daw bnew il-pajjiż taw il-pedamenti u biex in-nies jibdew u mbagħad jisu iktar ma beda għaddej iż-żmien. Ishom il-problemi dejjem komplew jakkumulaw. Voldri anka jekk tara fil-fema tiegħi l-istandard kif kien ikun ta' nies fil-Parlament qabel ma tal-lum. U għas tista' tikkumpara. Paragon b'rispett lejn. U naħseb issa ovvjament qed imbagħtu l-konsegwenzi għax fil-fatt nafu li koppju ma jistgħux jaffordaw jixxu flet, il-banek ma jtuhomx lons u donnu ħadd m'għandu soluzzjoni ta' xejn. Voldri jinkwetak int li mawx in-nies. Jien jinkwetani meta n-nies għax jgħidulhom għandna tkabbir ekonomiku jċabxfu. Tkabbir ekonomiku. Igawdi minnu min qed igawdi minn dak it-tkabbir ekonomiku l-businessmen il-kbar u x'naf jien. Iż-żgħir x'ħajjagħmel iż-żgħir? Min ħajaffordja d-djar tal-lum? Il-gżira ma ssib xejn inqas minn 250,000 u jkunu gabubi. Il-poplu mhux qed jinduna imma. Fl-aħħar 10 snin, proprjetar doppjat. Mistability nissussidju fuq dawlu l-ilma. U bati biex nixxiposit nagħmel ħajt issa meta nagħlaq il-pensjoni inħallsu dawn nitbażwar biex inħallsu. Għal-gabuba. Għal-gabuba li fil-verità alla ħar siġi xi recession għax ma jiġi ma jiswa xejn. Le ekku. Issa inti jekk tkun elett fil-Parlament Ewropew kif ta' nafu hemm numru ta' gruppi fil-Parlament Ewropew. Inti hemm għalmenu kull meta intervistajtek jienu smajtek titkellem dejjem tpoġġi l-interess ta' Malta fuq quddiem. Hemm xi grupp forsi l-iktar li jolqtok jew ngħidlek il-pura verità. Tivvota dejjem skont il-kuxjenza tiegħek. Dik dejjem. U relevanti tkun fl-ma grupp tkun fodri. Dik dejjem. Biex
Jina l-ksirta mal-partit li kont. Jina mux ħanamel xaħġa li jina dejjem mxejt bil-kuxjenza f'kull ma milt dejjem. Ġifieri jekk xi ħaġa, jekk qiegħed ġo grupp u dal-grupp ħajgħid li isma' tittivvota hekk, ngħid li dispjaċini ma naqbilx miegħek. Sa jekk ma jogħġbokx. Noħroġ mill-grupp, I mean, ma nagħmel xejn kontra l-kuxjenza fl-aħħar mill-aħħar meta timxi b'dal mod ma jkollok regrets ħadd qatt. Għax anke jekk tuħu żball tajt imma jien ħadtu żball mhux ħabba ħadd ieħor bħal ma ġralhom ħafna mid-deputati fil-vot ta' Jean Paul Sofija. U bat marru jibku. Bar tibki. Mela għad-dinja hemmhekk xi skola tannuna jew. Hemmhekk qed tmexxi l-pajjiż tieħdu d-deċiżjoni tal-pajjiż, kont ngħidlu le, ma naqbilx jien hawn. Jekk inti biex party line. Tivvota kontra ħaddiem meta int partit tal-ħaddiem ma daw waqgħu ċajt. Kemm qegħdin? 35 kemm qegħdin? Kolla waqgħu ċajt għalija jien. Xi ġifieri tivvota kontra partit tal-ħaddiema, kontra ħaddiem għandek ċans uniku. Tivvota favur ħaddiem u tivvota kontra, u mbagħad jgħidu x'aħna soċjalisti, x'soċjalisti, qas jafu jispelluha bir-rispett kollu. Le, mhux hekk. Issa hemm xi wħud jargumentaw f'dil imbierka elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jgħidu maħna ħajkonna 6 kandidati biss, Malta x'qatt tista' tagħmel. U speċjalment jġibu l-argument dawk li ovvjament iridu dejjem it-two-party system li billi jkun hemm ieħor ġo xi grupp ieħor x'differenza ħad tagħmel. Inti taħseb li tista' tagħmel id-differenza? Ħanajlek id-differenza tagħmilha jekk trid. Jiena stajt noqgħod sindku pereżempju, jiena fuqek nista' nitkellem. Mhux hekk. I mean ma kont imkien iżjed. Jien stajt noqgħod sindku, noqgħod kwiet, ittu tagħmlu pompa fil-ġnien. Għamlu l-pompa fil-ġnien. U kieku l-ġilet mal-partit, u laqlajt il-ħesil, u laħat battekati. Probabli ser. Tajjeb, probabli, jien ma nagħmilx imma. Fimt? Tista' tagħmelek, jekk tagħmel differenza tagħmelha dejjem anki ġo klassi tista' tagħmel differenza. Aħseb wara meta tkun hemmhekk, ġifieri id-differenza tagħmilha skont inti xi tagħmel. Tkun fejn tkun, anke fuq post tax-xogħol tista' tagħmel differenza. Jekk inti tibda tinkoraġġi xi sħabek hekk naħseb l-employer iħoss bik. Mhux hekk. Ġifieri billi tkun wieħed waħdek tajjeb. Waħdek tista' tagħmel bidla ħafna drabi saret minn bniedem. Tista' ċertu policies pereżempju li demmen li hemm bżonn ħafna tibdiliet anke fil-pajjiż. Ġifieri tista' tibda bniedem wieħed, ir-revoluzzjonijiet ħafna minnhom minn bniedem wieħed dew, u mbagħad ikollok grupp ta' nies jgħidu da qed jitkellem is-sewwa u tibda tinferex minn wieħed tibda. Imma jekk dak il-wieħed ma jeżistix ma jibda qatt xejn. Mhux hekk. Issa hemm anka forsi fejn tidħol issa l-Kunsilli Lokali u s-sistema elettorali in ġenerali Maltija. Nafu li qiegħda ta' disadvantage kbira għal partiti żgħar, nies indipendenti, qiegħda għal żewġ partiti. Issa inti għandek forsi xi suġġerimenti kif forsi l-Kostituzzjoni tista' tinbidel da fl-aħħar mill-aħħar. Irridu it-2/3 u biex inkun fer ukoll smajt ftit ilu intervista tal-President li għadha kemm laħqet. Għalet aħna fil-passat dejjem provajna ntejbu l-affarijiet. Għalet issa f'daqqa waħda anka fil-każ eżempju tan-nisa fil-Parlament bil-kwoti għamlu għat applika għaż-żewġ partiti biss. U di ma qablix magħha xi ġifieri mhux mara xorta kien mara. Ċekk. Irridu l-ugwaljanza ma joħolqu bil-maqlub biss. Bil-maqlub bejn nisa stess. Voldri inti kieku x'taħseb li jista' jiena number one ma' sistema ta' Malta ma naqbilx. U ħanajdlek għalfejn. Mela inti għandek head of state, għax il-President fil-verità mhijiex il-head of state. Mhux hekk. Fimt, ġifieri huwa pożizzjoni simbolika, vera għandha ħafna poteri, però imma poteri kif ta' batajt li jitlu invigore jekk ikun hemm kriżi. Biss, hija tajt li m'għandix poteri fil-verità. Eżekuttivi qed nitkellmu. Ġifieri għandek min imexxi l-eżekuttiv li huwa l-Prim Ministru magħżul tajjeb minn delegati ta' partit. Plus minn ġiġ distretti. Minn ġiġ distretti biss. U jekk toqgħod tinnota jekk qed janalizza s-sistema politika ta' Malta magħmula miż-żewġ partiti għaż-żewġ partiti. Ġifieri kif hekk irridu tibqa' ovvjament hu. Biex darba għandek iċ-ċans inti ħolġelat inti kif idublek u jispiċċalek issa mbagħad imislili. U tibqa' dejjem bejniethom. U għandek kontroll assolut. Ġifieri għandek eżu dittatorjat maqsum fit-tnejn. Wieħed iċed il-ieħor. Hekk jiġi. Dittatorjat għax iddu anzi kollok il-gvern inti Prim Ministru għandu kollox fideh. Kollox fideh. L-awtoritajiet kollox fideh. Il-Ministru kollox fideh u jażilhom in-nies.
Fimt? Issa, dik waħda ġifieri il-head of state l-executive powers ikunu fidej persuna tiġi eletta mill-pajjiż kollu, sistema Franċiża, bellezza li jien. Tajjeb li għandek president, tajjeb ikun il-head of the executive. Il-ministri, mhux ministru xitla li minn ġiex distretti sorry ta' xi ħobb imur il-kasini tal-banda. Jo jispara l-murtali. Tajjeb, mela dak nivvotawlu għax dak ħabib tagħna. Ministru li qed jamministra sezzjoni fil-kabinett ikun CEO. Ġifieri titla ministru, mhux titla, employed. Ministri employed. Ħalli dat taħwit u dal-pjaċir u dal-affarijiet jiefu. Għax dawk qed jarqu il-pajjiż. Le, mhux hekk. Għax għandek ħafna braw ammont kbir mill-poplu huwa mixtri. Mixtri mhux għax ikun korrott, għax ikun ħaxi pjaċir. Forsi ikollu dritt għalih. U ngħid ma tajtulek jien, allura inti tibqa' obbligat lej ministru jew xi appostlu minnhom. Tajjeb, u inti tivvotalu omrok kollu sakemm tmut. Kien hemm wieħed jien l-gżira. Għalli fil-kunsill nivvotalek għaliex inti tajjeb għall-Liber Ġenerali insa. Għaliex hemm ministru għamilli pjaċir, qed x'għamillek. Għaliex kieku ma kienx għalih ma nimxiex. Tlu mela dak sar trafija. Le, qed mela dak sar tabib jien. Le, għaliex hu rranġali għall-appuntament l-isptar. Fimt kif taħdem l-affarijiet. I mean, ġifieri dik il-problema. Mela, il-kabinet ikun CEOs. Ittihom 150,000 flok ittihom xi ħadd f'xi entità jew 200,000 u kull ministru ikun speċjalizzat fl-erja tiegħu. Jekk għandek Ministru tal-Familja ikun speċjalizzat, ikollu PhD fil-familja. Tajjeb, biex inti kull ma jgħaddi minn taħtu ta' expert fih. Qed tifhem? Mhux għasekun jaf. Mhux għasekun jaf x'qed jitkellem għax jikbulu skript jaqra mbagħad isaqsu għasekun jaf se jgħid. Fliema, fimt, ġifieri hekk irid jitmexxa l-pajjiż ikollok CEO li l-Parlament mbagħad jiskrutinizza u jtella lil dawn jażel għax inti toħroġ kol. Fimt, wara kull elezzjoni toħroġ kol. U dit tissir fi żmien xarej. Tajjeb, u jintażlu daw il-ministri f'kull qasam ikun hemm expert li inti qiegħed hemmhekk bi-skola. Mhux għax tajt minn ġiex distretti tista' tkun taf taqra u tikteb. Mhux hekk. Issa hemm li hu bħalissa qabdet it-triq. Speċi ilha dak numru ta' snin, però issa anke ħabba li kien hemm il-gwerra fl-Ukrajna u hekk donnu jridu jagħmlu kollox ċentralizzat. Voldri kważi il-problemi li għandna Malta għandha li wkoll iridu jagħmlu one size fits all li fil-verità qatt ma ħadmet imkien. Inti kieku tkun elett taħdem biex il-ċittadini jerġa' jkollhom is-sej u l-interess taċ-ċittadini Maltin jibqa' li ċ-ċittadin Malti jiġi l-ewwel mhux tipo jekk xi ħaġa tajba għall-argument tal-Ġermanja rridu napplikaw aħna bil-fors anke ħażin għaliha. U hemm numru daw voldri għamlu l-tassazzjoni fuq il-vapuri li jġibu l-merkanzija u hekk meta aħna gżira. Kollox jiġi bil-merkanzija. Mhux tipa nagħmluh kapriċċ aħna bil-fors. Ħadd iġġieled għal daw id-drittijiet tagħna bħala Maltin kieku. Ovvjament, ġifieri jekk ngħidlek le nkun qed immur hemm għal xejn. Ovvjament, aħna għandna vantaġġi li aħna gżira u żvantaġġi. Tajjeb. Bil-fors it-tiġġet tal dal-affarijiet, inkella competition wise aħna ħammorru l-baħar. Da anki pereżempju it-taxxa. Ma tistax ikollha taxxa aħna bħal tal-Ġermanja jew taxxi bħal dan number one dal-pajjiżi jara x'saħħa għandhom fis-suq tagħhom u kemm jipproduċu affarijiet u aħna ma nipproduċu kważi xejn. Li f'affarijiet żgħar ħdejhom. Ma tistax tintaxxa n-nies bl-istess mod. Tajjeb, ġifieri hemm ħafna affarijiet ma tistax taħdem one size fits all, inkella dak jiġi dittatorjat u niġu kulħadd komunista. Voldri il-pakketti su tal-Green Deal li vventaw daw hemm ħafna targets li jridu jintlaħqu f'letteralment daw 6 snin kollox. Di taħseb li jridu jerġgħu jkunu daqsxejn riveduti. U kull pajjiż ja, ovvjament inti naf li inti ambjentalist kbir, imma tkun realistiku tal-affarijiet. Voldri ma tistax jien naf taqbad. Ħanejn wieħed mill-pajjiżi fl-opinjoni tiegħi li nsegwi kif jagħmlu l-affarijiet huwa Singapore. Singapore għandhom sistema hemmhekk kienu lucky li kellhom a benevolent dictator. L-aħjar sistema.
Għax id-demokrazija. Sormajt id-li taffeċ wis. Fimt għax għandek ħafna obbligi u pjaċiri dan, ġifieri mhux vera jitla l-bniedem li vera ħaqqu jmexxi pajjiż jew Ewropa. Ġejna fejn hawn it-tapars demokrazija qed imexxu l-erba' businesses kbar biss. Ħadd qas il-gvern. Għax id-demokrazija tixtriha, dittatur mhux tixtriha, mhux hekk. Qed tifhem biex tkun tixtriħu wkoll, ma Singapore is-sistema taħdem. Ġifieri jekk tmur hemmhekk f'kollox trasport, kollox għandhom semmek u qed irtiqis. Li daw hemm popolazzjoni ta' 5 miljuni. U Singapore darbtej daqs Malta biss fiha mhix kbira ħafna. Darbtej daqs Malta. Immaġina Malta b'ġiex 1.5 miljuni, anke b'500,000. Asna fuċ qed nagħmlu kull ħaddeħel ġo xulxin, karozzi ma' kull imkien, il-pajjiż ġibneħ kar park sħiħ. Tajjeb, bankini kollox imkisser b'500,000, aħseb wara b'6 miljoni u nofs. Ġifieri daw kapaċi. Kapaċi immens. U tmur hemmhekk pajjiż nadif tazza. Tajjeb kulħadd jobdi b'regoli, regoli stretti, disċiplina totali, hekk għandu jkun. Għax jekk inti kollok poplu jidra jagħmel li jrid. Kif nista' ngħidu għandna hawn. Mhux hekk. Xi kollok kejos, dwejjaq kif kulħadd għandu bħalissa, vera, dwejja, u nkajjera minix kontent dal-pajjiż. Nieħu pjaċir kieku noħroġ bar, nieħu pjaċir nimxi mill-lif dal-ġen, exhaust, paqpi. Tikser sieq fuq il-bankina. Fimt, ġifieri. Hawn xi ħaġa mhix taħdem. Ma tinti jekk tqabbel ma dak il-pajjiż, qegħdin hekk u ma qegħdin hawn fuq u aħna qegħdin hawn isfel. Xemm ħażin allura. Issa daw ħadu l-indipendenza magħna, ġifieri daw meta tlaqna t-telli aħna. Tlaqnija fl-imkien, konna eżatt, anzi kienu ġewwa biex jara x'qed nagħmlu. U probabbli talmu l-lezzjonijiet kollha biex meta jmorru hemm jgħidu daw ma rridux nagħmlu wara li qed jagħmlu. Mhux hekk ħadu l-aħjar tajjeb hu. Fimt? Ġifieri talmu mill-ħażin tagħna daw probabbli. Ma tlaqna tiġriha fl-imkien. Allura għax ġiex żewġ partiti ma ħadmitx bir-rispett kollu. U kull meta kien hemm elezzjoni x'inhu l-ġlidiet tal-elezzjoni. Kemm seraq l-ieħor. Dejjem elezzjoni wara l-oħra. Għadna sissa. Għadna sissa u nibqgħu. Jekk tibqa' sistema kif inhi. Għaliex m'għandux tkun sejġi tax ma rridx jgħidu da negattiv u issa Alla jbirek għax tara kollox ħażin. Jiena kont nikkritika dejjem. U fuq il-ħażin kollu kritikajtu pubblikament. Mhux hekk jagħmlu min jagħmlu l-ħażin. Jagħmlu min jagħmlu. Għax il-ħażin ta' dak inqas minn tagħna jew aktar minn tagħna, dan dak argument. Mela inti għax taqablek għamel il-ħażin għandek xi liċenzja itielek xi ħadd li inti tista' tagħmel ħażin ukoll. Dan raġunament bażwi hu. Ġifieri għalhekk l-affarijiet qishom baqgħu staġnati u issa qisu ħafna maġġoranza mill-poplu. Servej minnok tinterpretaħ għandek terz tal-poplu ma jivvota. Żgur li rekord fenomenali għal Malta. Ġifieri sinjal li l-poplu jindu. U jalla jinduna. Jiena bir-rispett kollu lej kulħadd Labor nazzjonalisti ġifieri. Il-poplu hemm bżonn li jinduna. Għax issa kif qegħdin l-affarijiet issa bda l-influss kbir tan-nies u dan. I mean, isu għandek bnied, issa immaġina inti. Għax li tkabbir ekonomiku, x'kabbir ekonomiku, ma messiex kollok tkabbir ekonomiku, akkosta kollox. Akkosta kollox. Per eżempju li l-ek isma' Entik 2000 fix-xahar ma li taqla. Però tiżżomm li 10 minn nies miegħek id-dar. Jorqdu miegħek u dar. X'tażel inti? Noqgħod kif jien hu. Għasek inti 10,000 fix-xahar probabbli. Għas 20. Mhux taddaħħal ħadd miegħek. Le. Imma għalhekk qed ngħidlek hu. All right. Sabiħ l-ekonomija tal-pajjiż imma tittara x'prezz se tħallas biex ikollok ekonomija enormi u aħna dal-ġen x'ridnih. X'ridnih dal-ġen nustorbju x'nafien. Imma ma kienx hemm kontroll, kien hemm tiġib in-nies qed jaqla l-flus. Kellem il-dak u jkellem l-oħor ġib. Issa naraw fejn poġġuhom. Mbagħad kollha ippakkjati dan nies, u mbagħad għax għolit il-kerijiet. Mhux ovvja. Bil-forsu, demandu supply, di ma jrix jifhimha. Ma nafx il-forsi jola l-prezz tal-proprjetà. Inti x'inhi l-iktar importanti f'ħajtek, mhux id-dar li tixtri. Issek minħabba dal-affarijiet qollit bid-doppju. X'importani mit-tkabbir ekonomiku? Imma jien m'għandix tkabbir ekonomiku, anzi li ċkienli għax biex nixtri d-dar qed nitbażwar. Żgur, fuq il-purchase power tiegħek spiċċa kważi. Spiċċa. U min irid jibda familja u m'għandux ġobb li jaqla 3000 fix-xahar, m'għandekx ċansu. U mbagħad jispiċċaw ir-raġel u l-mara jaħdmu.
B'dak il-pressure tispiċċa tissepara. Ir-realtajiet li għandna llum. Ibatu tfal. Ibatu tfal u x'qed nibnu? X'qed nibnu f'dan il-pajjiż? X'inhu l-viżjoni għall-poplu Malti minnhom daw? Jien ma nistax nifhem. Xejn, ħadd għandu viżjoni. Qed nipprova niddeċifra x'viżjoni għandhom fil-futur. Għax jekk fit-trasport saqsejt 3 ministri, pereżempju, għamiltu studju kemm jiflaħ karozzi dal-pajjiż? Le. U qed niżdidu dak l-ammont kbir kuljum, qed jirreġistraw xi 35 karozza kuljum. U xi 100 tal-linja oħra jew kemm xtraw, insomma. U ħadd m'għamel studju kemm jiflaħ karozzi dal-pajjiż. X'qed jistennew daw? Li n-nies joħorġu ma jkunx jistgħu jċaqalqu għax kullim kien ibblukkat. Sakemm naslu hemm bad nagħmluh l-istudju, u bad tista' tgħoddhom hu. Tajtara daqshekk. Mela, narak ukoll spiss hemm tiddibatti u llum inti avukat ukoll u titkellem fuq il-ġustizzja li jrid ikun hawn fil-qorti tal-familja wkoll. Għax ħafna drabi huwa fatt forsi fil-passat kien hawn bżonn dik il-daqsxejn puxjatura li n-nisa vera, n-nisa kienu jisom dejjem joqogħdu d-dar ma kinux jaħdmu allura jiddependu fuq ir-raġel bil-fors, illum l-istorja nbidlet. Però issa jidher li morna estrem ieħor u l-irġiel hawn numru minnhom u jien insertajt naf minnhom ukoll li qed b'mod innoċenti tista' tgħid daw qed ibatu tbatija kbira, jew ma jistgħux jaraw it-tfal, jew l-ammont ta' flus li jridu jagħtu huwa redikolo għal paga li jaqalgħu l-ispeċi daw biss ikollhom biex la fejn joqogħdu laqqas biex jieklu. U fil-fatt ma tistax teskludi wkoll li jkun hemm xi numru ta' suwiċidji da minnhom is-suwiċidju daw l-aħħar ġimgħat tiftaħ il-Facebook taħsbek qiegħed il-kamra mortwarja ta' nies li jkunu għamlu suwiċidju u donnu di qisu l-politiċi jibżgħu jittekiljawa, jibżgħu naħseb fil-fema tiegħi li ħajjiġu kritikati minn ċertu NGOs ta' ċertu minoritajiet li jgħidu mhux dejjem l-irġiel għax l-irġiel favur l-irġiel. Inti x'taħseb inti temmen li kulħadd għandu jkun l-istess quddiem il-liġi jew ħanoqogħdu għax inti forsi raġel irid ikollok inqas drittijiet, mara iktar. Hekk tkun forsi gej irid ikollok iktar mill-iktar. Inti x'temmen? Ara ħanajdlek. Is-sistema kif kienet qabel kienet taħdem. Is-sistema llum mhix taħdem. Għaliex? Għax illum bir-realtajiet tal-lum qed napplikaw liġi antika ma tal-lum. Fl-antik x'kien jiġri? Ħanibdew minn hemm. Mela, fl-antik ir-raġel kien imur għax-xogħol u l-mara tieħu id-dar u tfal. Tajjeb, jiġi ir-raġel mix-xogħol, jiklu flimkien, eċetera, dik kienet. Il-familja more or less x'kien jiġri fl-antik. Allura jekk jisseparaw, tajjeb, il-mara tibqa' tieħu it-tfal u dak iż-żmien ma kienx expensive bħallum l-affarijiet. Jibqa' jagħti lill-mara kien jaffordja jikri dar oħra jmur joqgħod ar-rasu jew ma xi ħadd ieħor dak iż-żmien u kien ikollok percentaġġ żgħir li kienu jagħmlu għal biċċa xogħol. Ġifieri kienet teżisti imma ftit. Tajjeb, u kienet taħdem. Għax il-manteniment biex tmantni l-familja kont taffordja dak iż-żmien, għax il-kiriet ma kienu xogħoljien. U stajt tagħmilha, stajt irranġa. Imma llum, tajjeb, jekk ikun hemm deċiżjoni tal-qorti li lek jgħidlek isma'. Ikeċċek mid-dar. Ibedek minn mat-tfal, tajjeb, inti tmur sirfejtu, u jtik manteniment. Għajdli inti, kif jista' jkun? Tmur tikrifletta r-rasek. Dak ikollok 800 żgur. 800. Plus ikollok xi 500 oħra manteniment. Tajjeb. Plus li ġalek tħallas nofs il-lon probabbli tad-dar. Tista' tispjega li da kif jista' jaffordja? U mbagħad ma jibdix ilaħħaq, il-manteniment ma jħallsux. Tmur tagħmillu rapport. Tmur tagħmillu rapport lassa, jitla l-qorti, xahar ħabs. Biex iżjed ma jkunx jistaqla l-flus. Xahar ħabs. Jo xarej, jo tlieta. Biex imbagħad joħroġ mill-ħabs, ibagħti biex isib ġob. U daw mhumiex każijiet waħdiet. Da hemm ħafna tal-ħabs fuq manteniment. U ħadd ma jirrealizza. It-tfal, il-mara tispiċċa ddaħħal xi ħadd ieħor id-dar. U għażleti min ikun missier it-tfal di. Mela l-missier noqogħdu niskrutinizzaw u SAV u għax għamlet xi rapport ta' domestic violence ma li jispiċċa bl-SAV. Da immaġina missier inti fil-familja dil-mara iddeċidiet. Jiġru ħafna u għandek każijiet jienu. Il-mara ddeċidiet li ma tix iktar toqgħod fil-familja toqgħod toħroġ iżeggek u tagħmel. Tajjeb, iddeċiditek.
tiddeċidi minnu missiera mit-tfal għax iġġib ieħor. Bla l-qorti u l-ħadd u l-ċart protection. Ħadd ma jaf minnu? Kenna każ. Bormla jew fejkien. Xeba sikkina tifla ta' 12 sena taħat ieħor. Proset. Ġvidi l-għom id-deċidi tiddaħħal xi ħadd li mhux denju li jkun ma' tfal taħat ieħor. Tiegħu taħat ieħor. Issa dak huwa eżempju. Eżempju ċaru. Għalfej qed jiġri hekk. U ma jinteressahomx. Ma jinteressahomx. Tisma' n-nies jitkellmu tgħidlek l-istabilità tat-tfal. X'inhi l-istabilità tat-tfal? Taf x'jgħidulek? Li jkollhom kamra tas-sodda fejn ikunu. Kellhom l-università kien hemm lecturer qalt li hekk. Telhem kulħadd miġnuna u jew. L-istabilità tat-tfal għax ikollhom kamra tas-sodda waħda u missierhom allura jiġi mbagħda jissellifhom it-tfal. Ishom it-tfal mhux tiegħu imur jissellifhom. Għal xi satej kemm joħodhom ura lihom l-iskola joħodhom lad-dar. Daw affarijiet tal-imġienen bir-rispett kollu lejn kulħadd. Is-sistema għandha tkun. Tajjeb, illum il-ġurnata fejn għandek ħafna tħarbit, għandek it-tħarbitu. Titħarbat illum biex titħarbat daqs ta' silma. Daqs di biex titħarbat easy. Le, mhux hekk għaw. Allura x'nagħmel jien? Issa minna l-avukat ta' tfal. Mela inti tfal għandhom bżonn avukat. Apparti li ħafna minnhom. B'rispett kollu ħafna minnhom ma' tfal m'għandhom. Kif jista' jkun jifhem tifel da jekk int m'għandekx tfal? Kif tista'? Jew jiddeċidu. Jew psikologu jiena għatta kemm il-darba. Dak il-proċess tal-familja għandu jitlaq minn assessment tas-sitwazzjoni. Assessment tal-ġenituri, assessment tat-tfal. Tajjeb, biex inti d-deċiżjonijiet li ttieħdu minn hemm lem ikunu bbażati fuq kif qed jaħdem moħħ nies. Għax imbagħad għax jagħmel suwiċidju, ma nimmaġina missier tajjeb inti. U ġraw daw ta' missier tajjeb. Il-mara titlaq għax għandha wiċċ ħadd ieħor. Mhux hekk. Tista' tiġri l-kulħadd. Affarijiet jiġru l-kulħadd imma jiġru. Tmur tieħu parir? Tivvinta rapport ta' domestic violence, pereżempju, u għandna. Kemm trid? Kemm trid? Di tiġi hemmnuta? Mela l-missier fillet jgħix ġo familja bid-dar ma' tfal u x'nafin. Filli jispiċċa. Imkeċċem id-dar. It-tfal jispiċċejhom bl-SAV bis-soldat dejk. Soldat. Studenti jkunu ta'. Ma basta hemm xi ħadd. Tispiċċa f'da hekk. Tmur il-qorti u ma jemnek ħadd. X'tagħmel kieku inti? Mhux tiġġennen. Le, huwa kawżi li hawn ħafna nies qed ibgħadu. Dik is-serjetà ġifieri dik il-wejt intu għall-familja Malta aħna. Tal-biki ta' u jiena inħossa li dan nies. Stajt inkun jien nispiċċa f'dik is-sitwazzjoni. Very easy. Stajt nispiċċa f'dik is-sitwazzjoni. Ili 4 snin. Noħseb it-tfal nofs il-ħin miegħi nofs il-ħin mommhom. 4 years. U ħadmet jgħidu x'jgħidu dal li qogħdu jitkellmu fuq il-familja m'għandhomx idea għax biex tkun taf inti tittejxa. Sempliċi. Ma tkellmet għalna mallija l-ġimgħa l-oħra. Għandha tfal di. X'tista' tgħid għandna mallek m'għandix tfal? Bir-rispett kollu. Ħalli min għandu tfal jitkellem għax min għandu tfal ikun jaf u jista' jifhem it-tfal. Jiena ma anke fil-każijiet tiegħi missiriet jibku biex ikunu ma' tfal. Jibku ta' fuq allegazzjoni falsa. Għandi klient ilu minn Settembru met test tal-ħaxixa da. Meta legalizzajni għal-ħaxixa. Għalfejn legalizzajni? Mhux hekk, mhux illegali li tpejjeb u jkollok it-tfal. Tqgħod ma' tfal. Ma allura ikun nofs Malta jieħdu tfal. Mhux hekk jieħdu tfal ta' nofs Malta. Mhux hekk. Ma u da miskin jibki u missier tajjeb eħe. Kważi ma' tfal u jagħmillu go kartux nafjen li t-tifel, tant iħobbu t-tifel, li dal issa tejli jkollu, bl-SAV spiċċada. Issa tejli jkollu, jara x'ħajvvinta biex it-tifel, għalmenu ittiħxa ħaġa li ħibqa' ftakara dat-tifel. Araf f'liema sitwazzjoni jġibu il-ġenituri bir-rispett kollu. Dan biex ma nbidlux is-sistema. Hija possibbli ħadd ma jinduna imma. Li qed nagħmlu frejja xu tkissir kbar u batlok iċ-child protection. Ħol xarek u ġib iż-żejt għax ma ssibx tarf. Ma ssibx tarf. Bir-rispett kollu. Għaliex ma nirranġawiex daf xi tkissir ħajkonna fil-futur. Fil-Parlament, snin ilu, tada mhux il-bieraħ, snin ilu hemm rapport fil-Parlament, tajjeb,
li jgħid jikkwota rapport ieħor Amerikan li 70% ta' tfal li trabbew bla missier għax min jara it-tfal satej fil-ġimgħa, mhux missier, bla missier, jiġifieri da il-ġustizzja ta' Malta għaxtet il-missier minn dawk it-tfal. Xejn iktar, is-sistema ġudizzjarja tagħna. Dawk it-tfal 70% ta' tfal trabbew bla missier spiċċaw kriminali. Għax inti m'għandekx l-awtorità tal-missier, jinġi li it-tfal taqli. Għax m'għandux jobduni li l-ewek, da li ma jemlilx hekk. Jew waħdek, u jabdu mal-ewwel, għax hemm l-awtorità tal-missier, ma tin naturali hu. L-om jagħmlu nurturing. U l-missier kien fl-antik il-kap tal-familja u l-lum dik qed inkissruha. U aħna fl-aħħar mill-aħħar ħolq intalla. Fimt? Ġifieri ħoloqna xi ħadd u ħoloqna programmati biex nekkomplementaw ġifieri ma tistax għandek il-missier u għandek l-om. Ma tistax tbiddilha dik alla volja jipprovaw, ma tistax tbiddilha il-missier u l-om. Ġiet minn Alla. Ġifieri jekk inti ħadd biddel dak il-programming, il-prodott ta' bejda tnej mhux se jaħdem. Anke kważi ma temmix falla, anke l-annimali hekk kulħadd. Mhux biex ikollok il-babies irid ikun hemm il-mara biex twellet. U għalfej fl-Ewropa dik kieku tittekilja. Għalfej fl-Ewropa l-birth rate sejra l-baħar għalfej. Mhux tal-biża' tal-birth rate. Dik hija ħanajdlek, dik hija l-ewwel fl-opinjoni tiegħi, l-ewwel indikatur. Insa l-ekonomiju, insa l-imbarazz kollu li bellawna daw. Dik hija l-ewwel indikatur l-affarijiet mhux sejrin tajjeb. Dak huwa l-ewwel indikatur. Issa Malta wieħed mill-inqas. Għaliex għax l-affarijiet mhux sejrin tajjeb? Meta inti l-affarijiet għaliex fl-antik tara ritratti antiki ta' Malta. Meta kont bat li wieħed ħabib tiegħu hekk qatlu. Qatlu mhux tab xejn dak iż-żmien kien jagħmlu 8 titfal, 6 titfal, 7 titfal. Għax kien hawn pjaċir, kont tieħu pjaċir. Meta l-ambjent ta' madwarek ma jkunx ma jferħekx, ma tagħmilx tfal. U hija naturali għedi. Ġifieri meta l-ambjent ta' madwarek ikun tal-biża' ma tagħmilx tfal. Għaliex wara l-gwerra għamlu ħafna tfal, pereżempju. Għax kien hemm qisu serħan il-moħħ wara l-gwerra. Ent Vodri kif qed narak isek inti m'intix tibża titkellem ħafna affarijiet li forsi ħafna nies jaħsbu. Imma ma jgħiduhomx għax ir-realtà. Illum x'jgħidu u kemm kienu ignoranti kienu jagħmlu 6 tfal. Imma l-fatti. Ignoranti llum. Il-fatti huma li inti meta kien ikollok dak l-ammont ta' tfal, kulħadd kien jieħu il-kulħadd. U kien hawn inqas spejjeż ukoll fuq il-gvern. Għax ma kienx ikollok bżonn dawk il-homes kollha l-anzjani hekk għax kienu jieħduhom ħsieb it-tfal. Bej 6 faċli tuħasib il-ġenituri. Mhux hekk. Waħdek, impossibbli. Jew tkun l-iktar bejt nej. Allura mbagħad inżidu spejjeż u hija nivventaw hekk, narranġaw hekk. Voldri lejsu familji ovvjament qed ikunu bla tfal, apparti li l-kontinent tal-Ewropa ħajspiċċa. Dik ir-realtà. Hekk tagħmel hekk ma tagħmilx tfal. Hekk ma tagħmilx tfal spiċċa. Voldri naħseb li għandek raġun, ħajmen irid ikun hawn familji inċentivati biex jagħmlu tfal. U jem timbidel ukoll daqsxejn il-kultura. Toħol ilhom ambjent bħal nies. Aħna l-familji kif spiċċaw Maltin. Vera taħdem il-mar issa. Mhux ilaħqu bitnejn. Ma tfajnihom tnejn fuq treadmill u mbagħad tajthom iċ-ċalti, tajtu tat-silma, xrob tat-silma. Għax nifsek maqtuħ u ħareġ dak l-araq kollu. Tajtu tat-silma. I mean, u bin-nies bir-rispett kollu. Le, mhux hekk. Ġifieri dak li lek ngħidlek nitfak fuq trid noqgħod intik l-ilma. Le, mhux hekk. Xtajtni l-ilma biss, s-semmi li tajtek l-ilma biss. Imma il-maġġoranza. Fażrek, dik le. Imma donnu għaw il-maġġoranza mhux jindunaw li qed jinħelbu imma mbagħad għax tuhom xi ħaġa. Però qed jonqsu dik il-verità li huwa tajjeb ukoll. Issa inti kont strumentali biex żdied il-planning gain fil-konsilli lokali. Testa tispjega dan x'inhu eżatt u għal xi ikun gwadanja. Mela ħanajt l-istorja fuq dal-Marelli Planning Gain. Mela dan kien hemm dak il-famuż torri tal-Gżira. U da applika biex itella 5 oħra fuq li kellu. U kienet l-ewwel esperjenza tiegħi f'dal-affarijiet. Kont għadni nibda fl-2015 u kont mort il-Planning Authority. Planning Authority jkun hemm board kbir ħalli n-nies jifhmuna u meta jkun hemm deċiżjoni fuq proġett kbir, is-sindku ikollu siġġu. Is-sindku, ġifieri proġett ġol Gżira, għax dik tad-daħq ukoll. Proġett ġol Gżira. U jiena għandi sej
ma daw in-nies 1/9. Minn 9 min-nies għandi vot wieħed jien. Xi 12%. Ġifieri ma jiswa xejn, il-verità. Għax jekk jivvota kollha favur tivvota kontra, u rrid tivvota kontra tkun ma biddel xejn. Mela. U mort hemmhekk dikinhar jien. U bdew isemmu dal-planning gain, qasi ma kont naf x'inhu. Għatlu dal-planning gain x'inhu? Għallu li da ammont biex bħal speċi minn qed jagħmel proġett kbir li ħajoħloq impatt u ħajoħloq ċertu Mhux hekk fuq l-erja. Mhux impatt biss u fuq in-nies biex niftehmu l-inkonvenjent fuq in-nies. Qed iħallas ammont. U qed kemm hu l-ammont. Għalli 35,000. Għatlu 35,000 torri daqs dinja, Tajjeb ikun mar. Għatlu 35,000, għatlu kif tikkalkulawa? Għalli €4.66 per square meter. Għatlu ntom imġienen, niftakar kienem dejja. Dejja kienem tal-PN. Xismu, l-inġinier. Kallus. U xismu, għatlu intom imġienen għaw. Għatlaf kem t-biħom tant. 466, fil intom għattajduli. La 466, ġiex li rimaltejn. Ġiviri dej, minn meta konna bil-lira, zgur, qabel ma tħanna fl-euro, fit-2008. Fit-2008, minnem, sallu, ma nbidlix di. Meta l-valur tal-propieta sploda. Mux imbidel. U tibqaw z-zammu l-on 466. Mbagġi ftakar ġiċċer meħdejja, għalli kem titnamluwa, għalli kem rrit namluwa, għal-marelli. Mux naraw x'valur suppostentuwa. U d-deċidew da li għamluwa 25 per square meter. Ġi 5 darbit iktar. 5 darbit iktar, kemm intilfu flus indumina. Mal-menu. Mal-menu, mhux hekk. Mhux fuq il-torri biss. Dif inbidlet fuq Malta kollha. Żgu. Ġifieri da ara kemm gawdew kunsilli minn kellu proġett li għalmenu jieħu flus għalmenu n-nies jieħdu xi ħaġa lura. Fimt? U kien hemm kawżi, ġifieri. U kien hemm nies wara li ħriġna minn hemmhekk xi wieħed waħħiltilna. Ngħidulhom ejja taqla dak il-flus. Dak il-miljuni kollha. Mhux vera. U barra minn Malta di teżisti. Meta jsiru proġetti kbar, jisu kważi normali. Tirranġa l-erja kollha tal-madwar. Bell inti mela n-nies biex jibilgħu l-exhaust u biex jibilgħu it-tħaħen u trabijiet biss tajbin. Ħadd proġett għalmenu tihom xi ħaġa lura hu. ċorta b-35 ħallas ta'. ċorta b-35 baqna, dak inbidlet imbagħad għal-wara. Ma ħallas differenza dak il$5 fuq il-biċċa tisfel kien diġà ħareġ. Mhux hekk, imma almenu ta' wara. Almenu l-oħrajn kollha ta' wara, Manuel Island pereżempju, filli kienet 300,000 u filli ġiet 1.3 million kollu għal-gżira dak. Mhux hekk. Ġifieri ġibtilhom. Mhux hekk. U xi ħaġa li. Jiena nieħu gost, nagħmilhom dal-affarijiet. Verità, minn jiflaħ ħafna. Inħobbu l-pajjiż, inħobb in-nies. Fimt kien hemm ħafna nies vera ħadwa kontrija x'ħatta kontra l-partit. X'jistennew minnek imma n-nies? Jiena dejjem ma nistax nifhem għadni ta'. Le għan-nies. X'jistennew minnek in-nies? Mela titħaq bik il-partit. Trid li nitħaq bik ukoll. Hekk qed tgħidli. Titħaq wkoll għax nippreferi li titħaq bija, basta ma tiġġielidx mal-partit. Mal-partit li tani option ma niġġielidx miegħu. Ma tanix option ta'. Indom t-nizzel tellaw nizzel ix-xhur tajthom iċ-ċans kollu. Iċ-ċans kollu tajtu sajf sħiħ. Imma ma jridux jisimgħu. Għadhom ma jridux jisimgħu sal-lum. U d-deċiżjoni ta' fal-fejħatta. Illum, u semmejta fil-fatt, għalqet sena is-sentenza tal-petrol station. Sena ma nisma' mill-ebda awtorità, mill-ebda min għandħat. Ġifieri daw injoraw. Il-Gżirjan injoraw il-qorti wkoll. Mhux hekk, insomma U għalhekk keħed deċidejt li nerġa' noħroġ. Għalhekk iddeċidejt. U fuq it-tnejn. Għax irrid naqra issa, għandi kurzità. Mela ħriġ tonqi għan-nies. Dejjem ħriġ tonqi għan-nies u qatt ma qatlura fuq Manuel Island. Fuq di tal-ġnien. Mhux hekk. Tajjeb. Di tal-ġnien. Li huma żewġ affarijiet kbar. Mbagħad ikollok Project Green, dik il-pompa kollha. Hemmhekk il-ġnien hemm proġett lest. Lest, diżenjat, kollox lest. Il-flus għalih lesti. Project Green joqgħod jittallab. Biex jara x'ħajamel ma jagħmilx pokitem u nagħmluha kbira. Hemmhekk hemm ġnien. 20,000 metru kwadru, bil-flus lesti kollox lest.
u ma nistax nagħmluh. Għax xi ħadd iddeċida li ma jsirx sena. U stennejta dis-sena, stennejta kollha. In the meantime irriżenjajt ħabba affarijiet oħra. U lek iddeċidejt li nħabbar għallum. Għax sena minn meta inqatat is-sentenza tal-appell aħna Kunsill Lokali kontra l-Lens Authority. Għaddit sena u ma smajniex kelma waħda. U għajjajt ngħidlu anke meta l-aħħar korrispondenza li kelli mal-Prim Ministru għatlu. Ħan id-diskutuha fuq kafe, ir-riżenja tiegħek. Xi diskuti fuq kafe? Miktuba ċara u tonda, iswed fuq l-abjad, bl-affarijiet kollha illi hemm. Tajjeb, ġifieri. Mela, inti il-fondi kif jingħataw il-Kunsillu Lokali llum. Għada tipo xi ħaġa tajba jew hemm bżonn ċertu affarijiet jinbidlu. Ejja neħdu l-lokalità tiegħek il-Gżira. Hemmhekk sar żvilupp enormi, tista' tgħid dawn l-aħħar ftit snin. L-ammont ta' fless li nbnew huwa xi ħaġa ukoll kbira ħafna. Issa ovvjament qed ikun hemm il-gvern qed idaħħal ħafna flus minn ġol Gżira għax dawk kirjiet iħallsu il-15% taxxa. Hemm numru sew ta' nies joqogħdu hemmhekk li jaħdmu fil-gaming industry allura daw kif jaf kulħadd. Ikollhom ċertu ammont ta' flus, joħorġu jieklu, ta' restorant ħallas il-vat. Voldiri, fil-verità, mill-Gżira għalkemm aħna tal-lokal naraw li kważi ġiet impossibbli li tgħix bl-attività li hemm, però huwa fatt li l-gvern idaħħal ħafna flus minn hemm. Issa, tixtieq inti jew taħseb li huwa ġust li post bħal Gżira fejn ir-residenti batew ħafna, għax ovvjament kif qed inti ħmieġ trabijiet ta' construction storbju ma tistax tipparkja, kważi il-problemi kollha tad-dinja ġew hemmhekk. Taħseb li dan għandu il-Kunsill jieħu mbagħad l-istess ammont ta' flus bħala percentaġġ bħal kunsilli oħrajn fejn eżempju m'hemmx daqshekk construction, m'hemmx daqshekk traffiku. M'hemmx sistema ta' fairness. Ġifieri aħna l-Gżira 0.6 of a square kilometer. Tajjeb, ġifieri jekk taqbad inti kemm qed idaħħal il-gvern minn kif għadt inti mill-kirjiet mit-taxxi kollha dan, il-GDP x'inhu? Il-Gross Domestic Product. Kemm taqla inti bħala pajjiż il-kejk tal-pajjiż. Kemm qed tipproduċi. Tajjeb, issa kemm jiġbor taxxi l-gvern huwa percentaġġ ta' dak il-GDP. Tajjeb, ġifieri iktar ma jkun kbir il-GDP iktar idaħħal taxxi l-gvern. Issa, jekk taqbad dak l-ammont ta' taxxi li jdaħħal il-gvern mill-pajjiż kollu, tajjeb għalmenu għandu jkun hemm percentaġġ ma nippretendix. Le, mhux hekk. Imma jkun hemm percentaġġ veri. Jekk mill-Gżira jipproduċi 10% tal-GDP għall-argument, jew 10% tat-taxxi jiġborhom il-gvern naħseb għandu dej tal-gvern. U jaf minn fejn jiġborhom. M'għandux. Għalmenu jekk qed isir investiment fuq il-pajjiż kollu toroq u x'naf jien, hemmhekk qed tinvesti 10%. Għax kellha tkun qed titħaq bin-nies ta' dik il-lokalità. U għal birek fi għannar li għadda l-ewwel speech li għamel mill-Gżira għamlu. Jina li l-iktar lokalità li taħaq biha bir-rispett kollu. Bital-ġnien diġà biżejjed. U hemm il-flus lesti, ġifieri ma tajtx qed nitolbu l-flus jien lil xi ħadd. Hemm il-flus lesti biex isir dak il-ġnien. Ġifieri vendikazzjoni dik tiġi minn nistemmek. Mhux hekk. Bir-rispett kollu lejn kulħadd vendikazzjoni. U għamilt snin nitħabat ta' ġifieri mhux il-bieraħ ta' bdiet. Snin ejlejn iġġielet ħabba fih dak il-ġnien. Għandi għalfejn iġġielet. Jiena aħna għandna xeba proġetti tal-EU. U meta nisma' lilhom jitkellmu. Mhux tab xejn Malta għaw l-iktar żgħażagħ imdejqin fl-Ewropa ta'. Mistieden jidħlu jitkellmu ma' dan nies. Number one, għax jagħmlu ħafna laqgħat online biex qogħdu jsifru jiġru l-emmolaw. Warahom tara background kollha aħna il-background tagħna l-Kunsill taf x'hemm faċċata hemm, ħġiex imkisser u x'naf jien. Jiġifieri tieħu pjaċir tismagħhom jitkellmu daw. Dejjem jaraw se daw qegħdin light years eħed daw minna. Jitalmu minna wkoll ta' Le, mhux hekk. Ukoll. Però jitalmu jagħtwawh. Aħna ngħidu wara kemm mu sabiħ dak u ma nagħmlu xejn. Però meta ngħidulhom l-istejjer tagħna, meta ngħidulhom jien li għandi kwistjoni li l-gvern irid jagħmel pompa ġol ġnien, jabdu jitqu ta'.
mhux hekk. Ġienen jew. Ġifieri, ara daqsxejn kif tispiċċa. Jiena flok nara x'ħan nagħmel niddefendi lill-poplu tal-Gżira kontra l-gvern biex ma jagħmilix pompa ġol ġnien. Ma jekk jew jien il-miġnun jew kulħadd miġnun allura. Le, mhux hekk. U ma jaqbes għalija ħadd fil-partit xi ħadd ta' kontrihom ħabba fija di ma jaqbes għalik ħadd. Xibżaw il-partit Le, mhux min-nies, in-nies hemm ħafna qabżu għalija kulħadd jgħidli. Il-partit bħala. Kulħadd jgħidli kellek raġun. Kulħadd jgħidli kellek raġun in-nies. Għandek raġun. Għax anki tifel żgħir. Petrol station in the garden, I mean. Mhux hekk. Tifel żgħir da qed nitkellmu ta' mhux ħadd matul. Bada morru narmuhom biex jissaparaw l-iskart. Mhux hekk. Mela. Fawlhom pompa ġolġ. Issa, ovvjament, kif għedna l-Gżira għandu influss kbir ta' barranin li qed iħallu ammont ta' flus kbir fl-ekonomija tal-gaming kif jaf kulħadd jaqalaw pagi tajbin. Però xi ħaġa wkoll li darba kont semmejt inti u baqgħet daqsxejn tewdem f'moħħi, intom bħala kunsill. Għasbil Malti tafu min joqgħod hemmhekk. M'għandkom aċċess għal xejn, speċi daw l-għakem hemm fil-verità eżatt numru ta' nies. Biċċa żgħira minn naqbel. Ġifieri la aħna X'jista' ma jsir nafu minn hemm u laqqas in-nies jafu bejna. bejkom. X'jista' jsir Mela, number one. Jien ma nistax nifhem għalfejn il-kuntratti tal-kirijiet jiġu reġistrati mal-Housing Authority. Ma ġiex affarijiet m'għandhomx jaqsmu. Housing Authority. Ġifieri toħsib il-housing, social housing. Sa fejna fiha Housing Authority. Issa, il-kirijiet, il-kuntratti tal-kirijiet jirreġistraw mal-Housing Authority. Għalfej? Għalfej tirreġistraw mal-Housing Authority? Meta għandek inti awtorità ġo raħal. Mhux tirreġistraw hemm. Mela l-owner jiġi hemmhekk taf minnu l-owner. U tista' tgħidlu. L-inkwelin minn ħajoqgħod ġo fihom taf minnu wkoll. Allura jkollok database ura kif suppost. Kwistjoni ta' database imma almenu tafu l-xurxin. Hemm ir-rapport. Jafu, per eżempju barra, l-ID cards tal-Italja, per eżempju, kollha timbrati l-sindako. Per eżempju, mhux qed ngħid li nagħmlu hekk ta' kull. Le, mhux hekk. Ma tintik eżempju. M'għaliex il-kuntratti ma jiġux irreġistrati mal-Kunsilli għalfejn. Per eżempju, Franza, li fl-opinjoni tiegħi naħseb għandhom l-aqwa sistema elettorali, għandhom is-Senat. Is-Senat magħmul minn nies li jkunu kunsilliera u sindki fil-local councils tagħhom is-Senat. Biex inti għandek tnej, ġifieri oġġett, irid jarek hux tajjeb bħala nazzjonali x'għaddim il-Parlament, eċetera, eċetera. U mbagħad irid jaraw jekk hux tajjeb fil-lokal ukoll. Darba kienet li hu. Kif xi darba kienet, ovvjament, issa tieqalbu kollox ta' taħt fuq. Ġifieri, is-sistema tinti kollok il-kunsilli voluti, għax aħna l-iktar li għandna kuntatt man-nies. Il-weġġat. Allura inti kollok ġiex stadji, per eżempju, jien kont ivvintajt il-Parlament tas-Sindki. Sar darbtej, niftakar konna minnih l-ewwel darba fi żmien l-Onorevoli Silvia Parnisa li jafferlu. U kienu ġbitu l-idea u minnih. Għalli vera nexxit fis-Sindki kollha ta' Malta jkunu hemmhekk xi ħadd jitkellem fuq ċerti topics. Tajjeb kienet xi ħaġa ma mhux tagħmilha jiena. L-idea tiegħi ma kienx li ssir darba fis-sena. Darba fis-sena. Biex issemmi affarijiet u ma tkollox imut fuq ommu, almenu jien naf darba kull xarej. U jarawna n-nies lilna. Jaraw x'idea tagħna n-nies imma ma jieħdux pjaċir li. Le, mhux hekk. Innovattiv. Le, mhux għax innovattiv, all right, fl-idea. Li inti semma leħnek f'dak l-affarijiet. Ma jieħdux pjaċir għax jekk inti tmur hemm 6 darbit f'sena jew iktar u jaraw kemm hekk in-nies jgħidu għandu raġun. Fimt, tkun qiegħed tnaqqar jew tneħħi daqsxejn mill-dak tagħhom. Issa nerġa' mmur daqsxejn lura fuq l-ambjent. Ir-realtà hi li naħseb irrelevanti tkunx Labour, PN jew kwalinkwa partit. Għaw diżastru sieħ fl-ambjent Malti. Arja ħażina, trabijiet kullum kien bil-construction, ħanġibu power station oħra u met jgħidu għall-lista jkun hekk jinqata' tad-dawl fis-sajf biex ikun oħra taħdem bid-diesel, traffiku, kullum kien tista' tgħidhom waħħal toroq ħal fiż-żurrieq għadhom kif għamlu pjazza jew iż-żejtun wara 3 ijiem ħajerġgħu jaqalawha u taraħħom ta' kuljum dawn l-affarijiet.
Fl-istess nifs dejjem nisimgħu il-kelma Project Green daqs li kieku jisna ħanġibu Malta kollha green. Taħseb li ma jagħmlu sens daw, nofqu ħafna flus ta' parsi proġetti li huma green. U fl-istess ħin inkisru kollox, folder da anka kien hemm programm xi 3 ijiem ilu fuq ix-xandir nazzjonali kien hemm xi ħadd insomma esperta suppost ukoll. Għal speċi biex tifrankaw il-flus fuq l-ikel, għal oqgħodu duru il-ħwienet u s-supermarkets kollha ta' Malta bil-karozza dak ibeħħ il-xampu irħas ix-xu minn hemm. U tifod daqqas ġo moħħu da ma jasal li għalax konġestjoni oħra toħloq ta' traffiku apart il-flus li taħli. Min qala di? Ismu nsejtu, però fuq it-TVM kien il-programm. Mela. Fodi da laqqas da is-sens komun kważi għal id-diesel u l-petrol Malta sussidjat bħalla qallu mhux sussidjat mit-taxxi tal-poplu, sussidjat apart l-ambjent. U l-pulmuni tan-nies mhux sussidjat laqqas. Imma meta tibda tara daw l-affarijiet kollha. Titħaqu. Ġifieri titħaqu. Ġifieri jekk tqis l-ambjent, x'inhu l-ambjent? L-ambjent kollox fil-verità anki li toħroġ timxi fuq bankina. Dak l-ambjent ta' madwarek, x'hekk bankina ħataqgħu ma taqax, iktar safe. Jiena ngħid, iktar safe timxi fit-triq illum u titsogra daqqa ta' karozza milli timxi fuq bankina. Fil-fatt naraw ħafna nies jimxu fit-triq. Dik ir-realtà. Ġifieri daqqas aħna kapaċi aħna nagħmlu bankini surit in-nies li jimxu fuqhom in-nies. U rridu n-nies imbagħad jimxu u nippromovu il-nies li jagħmlu l-eżerċizzju. Come on. Project Green qed jaħdem, kif qed jaħdem, x'jaħdem? Ma jistax jaħdem. Aħna għamilna dil-Marelli Local Plans. U kulħadd isemmi dal-Local Plans. Local Plans għandhom ħajalqu 20 sena dal-waqt. Ma peress il-partiti, għalhekk il-ġiex partiti ma jaħdmux, bir-rispett kollu li kulħadd ġiex partiti ma taħdimx. Għax dak jgħajjar l-ieħor x'inti għamiltek u l-ieħor qabel u wara u allura ma missuhomx ħajbqa' jeħel l-ieħor, fimt? U xorta ħafna mill-policies li għamlu, they override il-local plans ġifieri tad-daħ xorta. Mhux nafu l-local plan ta' Gżira ma kienx hemm 7 solarijiet żgur. Mhux hekk. Imbagħad dejjem jinbidel. Fimt, ġifieri x'jaqbel ngħidu kien hemm u mbagħad x'jaqbel nagħmlu llum ma kada kollu daħ fil-wiċċu, għax fil-verità qed infarku pajjiżu. Il-Malta li kien hawn qabel li kulħadd kien jiġi hawnhekk u japprezza il-xismu tagħna. Kif tħares li Gżira, tara ħniżrija kbira. U xi ħadd qal li l-pajjiż ħafna nisbaħ illum. Fej, jiena qatt ma rajt ritratt wieħed imġiddem ta' Malta illum li ngħid tara hawnhekk ġie jisbaħ. Imkien, għas ritratt wieħed. Għandi l-kodba kollha ta' Richard Ellis jiena x'inħobbhom dal-dawn ġemma ritratti antiki ta' Malta, qatt ma sibt ritratt wieħed li ngħid illum isbaħ ta'. Illum isbaħ. Mela, inti wkoll għandek għal-qalbek naf li jkollna healthy lifestyle bħala poplu u speċjalment dawk ta' eta żgħira, daw huma fl-aħħar mill-aħħar il-futur ta' Malta. Għandna problema kbira bl-obeżità, qegħdin fuq qudiemnet, nies ta' eta żgħira qed narawhom imutu tista' tgħid kważi ta' kuljum. Il-healthy lifestyle kif nistgħu però nġibuh? Ħanajdlek. Jiena biex għamilt biċċa triq pedestri l-Gżira, tereq l-araq tad-dem. Ovvjament il-poplu ma jafx aħjar. Il-problema hija di. Aħna ddiżenjajna pajjiż għall-karozzi, jiġifieri ddiżenjajna poplu għażin. Plus, il-poplu m'għandux option. M'għandux option. Jekk għandek pajjiż ddiżenjat għall-karozzi inti, tajjeb ħadd tuża l-karozza. Inti x'inċentivak tmur passiġġata fuq il-front il-Gżira u Taslima pereżempju. F'dak l-istorbju, f'dak it-paqpi, kulħadd jafas gas dawn hemmhekk, jittissogra li jtajruk jekk tmur biex taqsam. Issa wieħed xi ħadd jispjegali kif iridu n-nies b'healthy lifestyle. Anzi, legalizzajna l-ħaxejxa. Dik il-healthy lifestyle li rridu. Tajjeb, u nippromovuha għax kieku tajt illegalizzawha jew dikkriminalizzawha. Tajjeb, u għamlu kampanja enormi pejjeb l-ħaxejxa kemm trid, però għandek daw li tista' tispiċċa tieħu drogi għar. Tista' jħawwadlek moħħok. Jista' għandek ċertu affarijiet li huma sieħ. Mhux hekk li l-mediċina kollha tagħhom, mhux hekk. Tajjeb, tista' jkun tagħmel affarijiet tajbin għax hawn min ipejjeb għax għandu kundizzjoni ta' saħħa u tagħmillu tajjeb. Ħadd ma kontri għadi. Jiġifieri, ma nafx tagħmel eżatt, però hemm il-kampanja edukattiva bħan-nies.
Mhux xejn, ma Nista' ngħidulhom isma' qabel kont tagħmel pjan tista' żomm tnejn. Eħe. U ħadd ma jaf x'qed ipejjeb jew. Fimt, Franza pereżempju kien hemm wieħed pejjeb xi synthetics spiċċa brain damage għall-omru. Le, mhux hekk. Testa tpejjebtu jinsa ta' pejpu kulħadda. Mhux hekk. Għaliex ma saritx kampanja surit in-nies pereżempju. X'qed iżommhom daw? Biex ġabu 4 voti iktar daw li pejpu l-ħaxejxa ma tinti għandek sogru tajjeb. U s-sogru ġabu huma għax jiena kontatta di kien hemm laqgħa l-Orfeum il-Gżira u għadta. Kien hemm kulħadd. Prim Ministru, Ministri, għattilhom jekk tidillegalizzawha legalizzawha. Mhux ħanżomkom, però jekk qed illegalizzawha għamlu kampanja. Kampanja sħiħa, edukattiva fuq jekk tpejjeb x'jista' jiġrilek. Jew fuq jekk tieħu drogi oħra, għandna problema kbira ta' droga Malta veru. Problema akuta. Kull fejn tmur, akuta mill-kbar. Daqs kemm aħna tal-pastizzi għaw droga iktar. Siba aktar minn fl-ixkan tal-ilma. Ġifieri, indirizzawa m'għandi xejn kontra ħadd, però huwa faċli spiċċa f'dak il-vizzju. U wara kulħadd jiddispjaċih, dejjem naraw. Kull min irnexxielu joħroġ, kulħadd l-istess kelma jgħidlek Volderi li bdew ma affarijiet żgħar bħal pejpu. Rridu poplu b'saħħtu aħna, x'irridu aħna? X'qed intuħ il-poplu biex ikun b'saħħtu? X'qed intuħ? Tajjeb, għax illum għas-tfal, anki tfal. All right, għaw ħafna tfal li morru attivitajiet ekstrakurrikulari. Dawk all right. Imma ħafna minnhom, ħafna id-dar jilabu bil-affari, bil-games u l-imbarazz. Dak x'healthy lifestyle jista' jkollu dak. Le, kollu mart li jiġu l-qoddim. Plus l-exhaust, il-karozzi, il-ġen, ġifieri u mart mentali, ġifieri. Mala. Nistennew mewġ kbir ta' mart mentali. Ħana bżdu daqsxejn ukoll fuq la semmejt il-mart mentali minn servej reċenti li sar ġewwa l-Unjoni Ewropea jidher li żgħażagħ Maltin huma l-iktar mdejqin fl-Ewropa. Voldri għalkemm għandna l-ikbar GDP growth. Xorta l-iktar mdejqin. Voldri. Rispondilek waħedha. Voldri għalfej taħseb mbagħad Voldri semmejt ħafna punti da fosthom l-ambjent l-loli tal-ħajja, l-loli biex tixxi post deċenti fejn toqgħod. Daw kollha huma taħseb għalhekk huma mdejqin żgħażagħ Maltin u qed jitilqu. Ħanajdlek, number 1 semmejna diġà l-ambjent. L-ambjent ta' madwarna mhux pjaċevoli xejn. Mhux pjaċevoli hu. Ma tħoss pjaċir inti. Da kollox jgħallem kollox jgħallem anke pereżempju naf biex tmur minn post tal-ieħor tagħmel nofsija fit-traffic, da jista' jferħek. Jista' jferħek tista' tixgħal ir-radio tisma' l-mużika ma mhux hekk. Fimt? I mean, joħroġ għalik. Fimt ġifieri l-ambjent ta' madwarna diġà biżejjed inti kulħadd isiefer, kulħadd imur barra. Fimt? F'kull belt għax ikbar fi Malta ver. U għalhekk aħna Malta ridna nkunu noqogħdu iktar attenti kif nagħmlu l-affarijiet. Da bħal meta qed issewwi arloġġ żgħir inti toqgħod bil-lenti u bil-pinzetta ma jmux tawweġ xi ger tajjeb. U differenti meta ssewwi l-Big Ben ta' Londra u titmur spanner fiha daqsaw biex issewwih. Fimt, ġifieri f'pajjiż żgħir tittoqgħod b'seba' mit-tajn inti kif x'tagħmel u ma tagħmilx. U bis-sitwazzjoni ta' li qegħdin fiha ma tistax tippromovi healthy lifestyle fejn ħajmorru n-nies jiġġogjaw imsek nitħassarhom xi kultant nara. Le, mhux jiġġogja fuq il-front l-gżid dak l-exhaust kollu. Mala, iktar ta' maħsara fil-vera għax teħdu dirett. Fimt? Fil-pulmun. Imma għalfej għax m'hawnx viżjoni fit-tul biex inti pajjiż jirnexxi bħalma rnexxilhom Singapore. Singapore jagħmlu pjan ta' 25 sena. Jgħaddu 25 sena jagħmlu revision u jagħmlu pjan ta' 25 sena oħra. Hawnhekk xi pjan għandna. Hawnhekk qas jaqblu fuq xuċata biex għamilna president u nselmilha minn hawn. U kelli l-okkażjoni fejn tqajt magħha għax dħalt ħriġt minn programm u daħleti. Tajjeb u tkellimna minn selmilha l-eċċellenza tagħha, il-President. Biex bidna fuq dak isna minna xi ħaġa kbira x'naqablu ta' madonna fuq dil-persuna. Come on. Naqblu u nagħmlu viżjoni għal dal-pajjiż. Ma tistax taħdem bla viżjoni. Jekk inti ma tippjanax, qed tippjana biex ma tasalx. Ġifieri jekk ma tippjanax, x'planning hawn f'Malta? Fiex hawn planning? Għajdli inti fiex hawn planning f'dal-pajjiż? Għax il-Planning Authority? Għax ma jagħmlu kollox barra planning. Mela,
Domanda oħra, l-Ewropa għadhom kif ħadu vot li speċi daw jixtiequ li id-dritt tal-abort jidħol fil-Charter ta' Drittijiet Fundamentali tal-Bniedem. Issa, tobi fier Malta kienu negozjaw deroga li aħna l-abort nibqgħu niddeċidu aħna. Però donnu da ressaqa sajru Sengerer fil-Parlament Ewropew. Biex aħna nitlu wkoll ġifieri. Żgur biex daw rridu li l-Ewropa kollha ikun dritt tal-Ewropa, allura aħna rridu natwaw ukoll. Voldi da mar anka kontra trattat li konna firmajna qabel tħanna. Inti bħala Konrad, jekk tkun elett, ħatibqa' tivvota kontra l-abort jew ħatamel kif imbagħad jgħidulek. Jien ma jgħidli xejn ħadd, jiena dejjem ħadd id-deċiżjonijiet jien u skont il-valuri tiegħi skont il-kuxjenza tiegħi. Ġifieri jiena nista' ngħidlek minn issa li jiena assolutament kontra. Alright. Issa, l-aħħar domanda ftehim kont fi programm ukoll u qabbilt li l-politika f'Maltija hija letteralment isa logħba futbol għal ħafna nies. Għalfejn ma taħseb li hekk. Anzi, għar mill-logħba futbol, ħajdlek għalfejn. Għax għandna ġiex temijiet dejjem tnejn. Dejjem l-istess nej. Dejjem l-istess nej. U għandek ground bis-supporters. Meta jeskurja wieħed iċafxfu, meta jeskurja il-problema hi li s-supporters kollha li hemm fil-ground, ir-regoli tal-logħba ma jafuhiex. Ma jafux. Għax inti biex tieħu pjaċir tara l-logħba tkun taf ir-regoli. Pereżempju jiena r-rugby, m'hawnx pjaċir narax ma nifhimx x'iridu jagħmlu. Tifhem. Però il-poplu Malti, ħafna minnhom jgħidu il-maġġoranza tiegħu ma jafuhomx ir-regoli tal-logħba. Fimt, dik il-logħba futbol u ġieli jkollok ir-referi ukoll li għala għajneħ. Tajjeb. U ġifieri siru fawżu x'naf jien u referi għala għajneħ, l-oħrajn iċċafxu xorta, ġifieri eżatt logħba futbol. It-timijiet ma jaħmlux il-xulxin Inter u Milan pereżempju, ġib dak l-eżempju. Fimt, mela tal-Milan jobotu tal-Inter. Fimt, hekk. Tismagħhom jitkellmu inti? Le, nismu xejn. Jgħidulek kontra l-gvern u x'naf jien, però l-oħrajn ma nivvota m'għandekx ċans nivvotalu. Għalfej, għax il-nannu, buznannu. Buznannu, ġralu, dak mux raġunaru. Għalek il-ġiġ partiti, ma xed jaħdmu. U inti kifat qabel. Il-politika tagħna mhix rappreżentattiva, bir-rispett kollu. Għax jiena min imexxi l-pajjiż irdu mażun mill-poplu kollu. U jkollu ċans kulħadd. Ikollu ċans kulħadd, għax inti jekk ma tiffiltrax f'partit, jiena provajt nidħol. Ma għamil 9 snin. Daqsxejn inqas. Ġifieri, jekk jiena provajt nagħmel it-tajjeb u lilhom ma ġobthomx, daw kif irid, x'in iridu għaxtok il-barra, tajjeb u m'intix, ġifieri jekk jiena nista' nkun ta' servizz il-pajjiż li qatt ma jista' jpoġġini f'pożizzjoni li nagħmel il-ġid, għax irrid minn għandaw. Fimt, dik is-sitwazzjoni ta' Malta. Ġifieri biex inti tkun politiku, jażluk huma, mhux il-poplu qed jażlek il-partit. Għax hekk il-partit ma jridekx lider, inti qatt ma tista' tmexxih pajjiż. Le, bla dubju. Qed tifhem, ġifieri, qed tifhem x'inhi? Ma rridx inkun laf wieħed u laqas fl-ieħor. Forget it, provajt ma' wieħed. Mhux ħanerġa' nagħmel dak il-pass, żgur. Tajjeb, irrid altru isir miraklu li mhux ħajsir. Provajt. U x'għamilt ħażin jien? X'għamilt ħażin? Provajt nagħmel it-tajjeb għax għamilt it-tajjeb jiena. Barra. U għax kont nitkellem, xek għalli? Għax inti voċifa, x'ti pretendi imma li noqgħod kwiet noqgħod naqaċċajt jien, ma tarax. Mela jiena qiegħed hemmhekk ħabba fik, jien qiegħed hemmhekk. Għax daw votaw li u f'dawni biħwejjeġhom in-nies. U ġilied tal-ħwejjeġ in-nies. Dejjem. Fehmtu qatt ma qatt lura, noqgħod lura. Jekk in-nies f'dawni lili, nitħaq bin-nies, jien ma nistax nifhem. Kif? Xi ħadd bil-fiduċja tan-nies jista' jitħaq bihom, ma nistax nifhem. Tiġri l-ħin kollu. Il-morali tal-persuna. Ma nistax nifhem, mela dak il-persuna mar qatt jieħu paċenzja imur wara l-QM u jagħmel xi sija wara biex jikteb numru ħda ismi. Tajjeb, u mbagħad titradih. Ma qas norqod kieku bil-lejl jien. Kieku nitradih dak il-persuna. Fimt li wera fiduċja fija dina li hija sagrosanta diku. Li tkun hemmhekk bil-fiduċja tan-nies u tagħmel l-affarijiet skont
Xi jridu n-nies? X'inhu l-aqwa n-nies ngħidu hekk għax kieku timxi skont xi jridu n-nies biċċa ma tagħmel xejn, kulħadd irid l-opposta li ieħor qatt ma tagħmel xejn kien. X'inhu l-aħjar għan-nies x'ħadd irid jiddeċiedi fl-aħħar mill-aħħar. Mhux hekk. Qed tifhem? Ġifieri ma nistax nifhem għadni din kif tista' bniedem titradih. U tixreħ inkollu. Kollu. Issa, taħseb l-aħħar domanda di, wara li għaddu daw l-elezzjonijiet, ovvjament wieħed imbagħad irid jara x'ikun l-eżitu kemm tiegħek kemm tal-kandidati l-oħra li ħajkunu indipendenti l-partit iż-żar, però taħseb li issa wasal iż-żmien li jrid ikun hemm it-tielet partit. 100% mhux it-tielet u r-raba' l-ħames u s-sitta. Tkun taġit għax jgħidlu stabbiltà. Jista' xi ħadd jispjega li xi stabbiltà hi. Xi stabbiltà? Stabbiltà fil-ħażin. Le, fid-diżastru li qegħdin. Di xi stabbiltà qed toħloq. Stabbiltà jkun hemm meta jkollok ħafna timħuħ mhux ikkontrollati minn għand ħadd tajjeb u jtuk l-input li jridu n-nies. Il-pluralizmu, x'inhu l-pluralizmu? Nitkellmu fuq kollox aħna ta' drittijiet u mbagħad però fejn jidħol partit bqajna bit-tnejn u dawk biss ara ma nħallux xi ħadd jidħol. Bidluha l-Kostituzzjoni. Bidluha u nagħtu ċans il kulħadd mela le. Kulħadd jista' jsir President. Forse narawk tagħmel partit wara mela U mela x'nagħmel? Tajjeb. Mela, Konrad, għaddi il-messaġġ tiegħek lit-telespettaturi biex ovvjament tappellalhom biex jivvotaw lek. Jiena naħseb l-iktar ħaġa importanti f'dal-pajjiż tibdew nintefgħu nirriflettu. Tajjeb, nirriflettu x'inhu jsir madwarna, x'inhu l-aħjar għall-pajjiż. Naħseb ħafna affarijiet il-baħar morna fil-verità. Jiena l-verità ngħid mhux se noqgħod indur mal-lewża jattakkanu jgħidu li jridu, imma l-verità hija waħda. Il-poplu għandu bżonn jiftaħ għajnejh u jara x'inhu tajjeb għalih u x'inhu tajjeb għal uliedu. Is-soċjetà tagħna qed tinbidel u tinbidel sfortunatament qed tinbidel għal ħażin. Ġifieri xi ħaġa ħażina qed nagħmlu. U min għadu ma ndunax, hemm bżonn li jinduna. U billi tibqa' d-dar u ma tivvotax, qed tgħid jien m'iniex kapaċi nieħu deċiżjoni, tajjeb, ħanħalli l-vot id-dar. Qed taqta' biex tinki, biex ma ngħidix. Biex ma tgħidix bil-Malti. Tifhem. Dak li tkun qed tagħmel tħalli l-vot id-dar biex ħalli l-partit ma jkun jaf li ma mortx, prosit, bravo, u taħseb li l-partit ħajinkwieta għax ma mortlux inti. Anzi, tagħmiltlu pjaċir għax ma votajtlux il xi ħadd ieħor. Joħda for granted jgħidlek ma marx mela ma taħx in-naħa l-oħra jew xi ħadd ieħor. Dik kollha hemm bżonn kulħadd jiftaħ għajnejh u naraw eżatt x'irridu għall-pajjiż, x'viżjoni rridu għall-pajjiż. U jekk ħadd minn dawn li hemm ma jrid sa xi tiegħinna, irridu nsibu xi ħadd li tiegħinna dil-viżjoni u jiena għandi tfal żgħar u ma jridhomx jikbru ġo diżastru tajjeb u aħna pajjiż żgħir ma tax qed tgħix ġo pajjiż kbir u tista' tmur minn post tal-ieħor tgħid ħanoqgħod tal-kwiet. Aħna jekk ħanfottuh pajjiż ħankunu fottejnih kollu, mhux parti minnu, kollu. Mela, nirringrazzjak ħafna Konrad għax ovvjament kienet intervista interessanti ħafna, nawguralek ovvjament għall-elezzjonijiet u żgur jerġa' jkollna ċans nintaqgħu niddiskutu affarijiet oħra. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejla u ħeġġiġkom biex tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.